Jena, minn du kon zaħi, niftakarni kont n-waħħal il-slalem tal-injam, kont n-tajjarom biex jtaparsi aeroplani. Kont għantennanna nħares barra biex l-Elizabeth njaddi, batħal fl-Air Force, imma kħet waħda ma xewqit tijaj. Ħedimt ħafna fuq il-fighters u transit aircraft, bakkalli nispiċċaw il-bazi. Ħajjet il-kaptan Lino Xwiereb hija maġuna mal-avjazzjoni. Ġie ppreżentat il-Lifetime Achievement Award mill-inizjattiva Mavio għal kontribut partikulari li ta' fis-settur billi permetta li jibda f'Malta il-Business Aviation. Kien l-ewwel kaptan Malti fuq business jet ibbażat f'Malta u għamel 22 sena jtajjar ajruplan tal-kumpanija lokali Eurojet. U tajjarat il-Citation, il-55, il-60s, it was worldwide operation, it was interesting. Sabbet taħħa li kienet kollox l-ewwel. Ara kella xej mhux problemi. Is-sellu kien tqil, biss twil, jew għolik. B'aktar minn 12,000 sija flajru, il-kaptan Xwiereb opera diversi vjaġġi fosthom ta' presidenti u prim ministri ta' Malta. Issa lilu kważi 10 snin irtirat, maloti ta' dan l-unur stqar li ħsiebu mar fuq il-fatt li għatem min japprezza dak li sar fil-passat biex Malta waslet fejn jallum fl-avjazzjoni. Dik il-gost tagħha mhux l-award, l-apprezzament ta' ħaddieħor fuq il-passat. Dik hija ħafna, nammetti. L-unur ġie ppreżentat f'attività li fiha Mavio nediet rivista virtwali. Joanne Kallejja, membru tal-bord, qalet li Flytalk se joħroġ kull 3 xhur. Il-moħħ wara dan li żgħin kienet Marvik Buġejja li ħadmet fuq kollox dwaru. Enuna wkoll nies mitħla tal-avjazzjoni kemm bħala stejjer, bħala ritratti. L-inizjattiva Mavio għaqdet flimkien entitajiet lokali tal-avjazzjoni waqdiet mhux governattivi b'interess f'dan il-qasam biex fost l-oħrajn iddiskutiet temi bħal flying taxis. Ir-riċerkatur Christopher Conrad ippreżenta studju dwar is-suġġett u stqar li antiċipa li dawn ikunu f'Malta fi żmien 10 snin.